Paolo Grima, Mr. Cool, Broken Boss. Għandek 70 sena fuq. Terxa del maluqa. Għax issa sittu li sanniet. Paul Grima, Mr. Cool, Broken Boss. Meta skoprejt li għandek din is-saħħa? Xejn speċjali, kelli jisu 44, kien wieħed għalu n-naputija tiegħi, t-tifel ta' Falzon u n-naputi ta' Falzon, kien nixbet t-namel jien, ħadd interess, bdejt namel tħalu. Il-ġurnata jien għadni sejjer u waqaf għax bejn xogħol u bejn jaħdem u hekk ma kontlix. U għalija bil-ħila tiegħu li mnalla kienu li bdejt jiena għadni sal-lum għaddej. U x'wirijiet qed tagħmel illum hawnhekk? Illum għamilt għal-fight washing machine, boboni għal-fight dish cylinder, kissert karton fuq rasi, ġbit karozza b'xari u karozza b'snini. U daqqajt fight għal-bugle. Intu wkoll dejt minn perjodu reċentament fejn kellek tilab minn dawn il-wirjiet. Tgħidilna ftit ġara waqaf eżatt xi sentejn ilu propja waħda l-Covid. U waħda kont waqgħet solaroli, kissirt 14 kussija, 13 punt rasi u għandi ħaddi ġadari. Allura kelli nieqa partit, imma thanks God wara qisu fletxu, ġeddejt ikkissar kantunet biex kompeteri fuq rasi nisbet. Ma ġeddejt it-training. Li għandi sara saħħa ġeddejt saħħi bħalma kont. Però mbagħad billi għandi l-ħaddi ġadari 100% qed imess il-ħaddi man-nerv ta' dari. U għandi saqajjem ikun xi. Imma xorta qed naħdem u nagħmel imma kif qed Li dik il-wirja li tixtieq tagħmilha ma s'issa dak m'għamiltix. Imma mhux għandi f'moħħi kon sa nagħmel dik li tgħaddi l-karozza minn fuq l-istonka tiegħi. U li noqgħod fuq saqqu li tiġi karozza bil-15 li tieni daqgħu tajjarni għal-naħa l-oħra. Imma billi għandi dari bil-ħadid ma jistax nagħmel. Fl-aħħar net il-messaġġ tiegħek issa anke il-messaġġ tiegħi huwa wieħed għandi 72 sena. Nfarra kun kisser. Għadni għaddej dana kollu naf għaliex għax dejjem on training. Dejjem nittrejnja u nagħti l-kulħadd li t-training huwa parti minn saħħtek. Jekk tittrejnja niggarantira jiena jekk tagħmel training tajjeb ma tabbużax li tixxieħ u ma tluħax. Kumment fuq dawn